2 ta' Awwissu, San Ewsebju ta' Vercelli, isqof, miet tal-ħabta tas-sena 371. San Ewsebju twieled fil-gżira ta' Sardenja għal-bidu tas-seklu 4 minn ġenituri nsara. Meta kien għadu tifel żgħir tilef lil missieru. Ommu ġabitu Ruma, hemm ħa l-edukazzjoni tiegħu u sar membru tal-kleru ta' Ruma. Fis-sena 345 sar l-ewwel isqof ta' Vercelli f'Piemonte. Introduċa għall-ewwel darba fil-punent il-ħajja monastika billi hu bħala isqof beda jgħix f'komunità mas-saċerdoti tiegħu. Ħadem ħafna kontra l-ereżija tal-Arjani li tiċħad id-divinità ta' Ġesu. Fis-Sinodu ta' Milan fis-sena 355 huwa ma rridx jiffirma il-kundanna kontra San Atanasju u minħabba f'hekk l-Imperatur Arjan Kustanz eżiljah fil-Palestina. Hemm kien taħt is-sorveljanza tal-isqof Arjan u bosta drabi kien jiġi umiljat u immaltrattat mill-Arjani sakemm fl-aħħar mar l-Eġittu. Meta fis-sena 361 miet l-Imperatur Kostanz, Ġuljanu l-Apostata li ħalaq floku ta' il-permess lill-isqfijiet eżiljati li jkunu jistgħu jirritornaw fid-djoċesi tagħhom. Iżda San Ewsebju baqa' fl-Orjent bħala il-legat tal-Papa. Flimkien ma' San Atanasju ippresjeda is-Sinodu tal-Ixandra fis-sena 362 u sena wara irritorna fi Piemonte. Flimkien ma' San Ilarju ta' Pontiers ħadem ħafna kontra l-ereżija Arjana. Fil-Katedral ta' Vercelli hemm ippreservati l-aktar manuskritti antiki tal-Vanġelu bil-Latin antik u jaħsbu li kienu miktubin minn San Ewsebju. Huwa miet fil-paċi fid-djoċesi tiegħu fl-ewwel ta' Awwissu tas-sena 371. Aktar dettalji. Ewsebju kien iber martri, trabba f'Ruma fejn ommu ħaditu meta kien għadu żgħir ħafna. Jista' jitqies bħala l-fundatur tal-kanoniċi regolari. Fil-Konċilju ta' Milan fis-sena 355 Ewsebju kien wieħed mit-tliet isqfijiet li għalkemm kienu medda bil-mewt irrifjutaw li jiffirmaw il-kundanna ta' San Atanasju kif riedu l-isqfijiet Arjani. Minflok, dan il-Qaddis poġġa kopja tal-kredu ta' Niċea fuq il-mejda u insista li kull wieħed jiffirmah qabel ma jaqbdu il-każ kontra Atanasju. Għam storbju kbir. Xi wħud jagħtu lil Ewsebju it-titlu ta' martri, dan forsi minħabba li sofra ħafna tul fl-eżilju. Imma sa fejn nafu huwa mitmewta naturali meta kien diġà mobbi sewwa bis-snin. San Ewsebju u wieħed mill-awturi tal-kredu imsejjaħ ta' San Atanasju, kopja manuskritta tal-Vanġelu bil-Latin li jingħad li għamel hu hi l-eqdem manuskritt tax-xorta tiegħu li jeżisti. Bla dubju li l-Ispirtu Santu ta' lil San Ewsebju id-don tal-qawwa biex huwa seta' jissapporti kull tip ta' dbatija, umiljazzjoni, eżilju u abbużi oħra kontra tiegħu u jibqa' xorta waħda ma jiċċaqlaqx mill-pożizzjoni tiegħu għax kien jaf li hu kien fis-sewwa u xhud tal-verità. Imma x'inhu dan id-don tal-qawwa? Kif nistgħu inkabruh fina la darba nirċevuh bl-inżur tal-Ispirtu Santu fis-sagramenti? Il-Papa Franġisku fl-udjenza tiegħu tal-14 ta' Mejju tas-sena 2014 dwar id-doni tal-Ispirtu Santu il-qawwa jgħid hekk. Il-Mulej dejjem lest biex iwiżinna fid-djufijiet tagħna u dan jagħmlu b'don speċjali
id-don tal-qawwa. Hemm parabola li jirrakkonta Ġesu li tenna nifmu l-importanza ta' dan id-don. Bidwi ħareġ jiżra, imma mhux iż-żerrija kollha li xeħet għamlet il-frott. Dik li spiċċat fuq il-mogħdija naqru għala safar. Dik li waqgħet fuq il-blat jew qalb ix-xewk qabdet imma malajr nixfet bix-xemx jew sfat maħnuqa mix-xewk. Dik biss li waqgħet fuq art tajba seta' tikber u tagħmel il-frott. Kif Ġesu stess ifisser lid-dixxipli tiegħu, dak il-bidwi jirrappreżenta lill-missier li jxerred bil-kotra iż-żerrija tal-kelma tiegħu. Imma iż-żerrija spiss tħabbat wiċċa man-nixfa ta' qalbna u anki meta tiġi milquha tirriskja li tibqa' ma tagħmilx frott. Bid-don tal-qawwa imma l-Ispirtu Santu jeħles l-art ta' qlubna, jeħlisha mill-ħeldla, mid-dubji, mill-biżgħat kollha li jistgħu jżommuha lura, hekk li l-kelma tal-mulej tkun tista' titqiegħed fil-prattika b'mod awtentiku u ħieni. U tassew ta' għajnuna dan id-don tal-qawwa, iqawwina, jeħlisna anke minn tant ħwejjeġ li jżommuna lura. Hemm ukoll mumenti diffiċli u sitwazzjonijiet estremi fejn id-don tal-qawwa jidher b'mod straordinarju eżemplari, bħal fil-każ ta' dawk li jsibu ruħhom f'esperjenzi partikulari ibsin u ta' niket li iħarbtulhom ħajjithom u dik tal-eżiż tagħhom. Il-Knisja tilma bix-xhieda ta' tant aħwa irġiel u nisa li qatt ma qedew jagħtu ħajjithom biex jibqgħu fidili lejn il-mulej u l-Vanġelu tiegħu. Anki llum ma jonqsux insara li f'tant irkejjen tad-dinja jissuktaw, jiċċelebraw u jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom b'konvinzjoni u b'serenità qawwija u jżommu sodi anki meta jafu li dan jista' jwassalhom biex iħallsu prezz ogħla. Anki aħna, il-kol kemm aħna, nafu persuni li għaddew minn sitwazzjonijiet diffiċli, tant dbatija. Imma jiġuna f'moħħna dawk l-irġiel, dawk in-nisa li għandhom ħajja diffiċli, iridu jissetiljaw biex iżommu l-familja għaddejja, iridu jedukaw lil uliedhom. Dan kollu jagħmluh għax hemm l-Ispirtu tal-qawwa li jgħinhom. Hemm irġiel u nisa isimhom ma nafuhx li jagħmlu ġieħ lill-poplu tagħna, jagħmlu ġieħ lill-Knisja tagħna għax huma qawwija fil-mod kif imexxu ħajjithom, il-familja tagħhom, ix-xogħol tagħhom, il-fidi tagħhom. Dawn ħutna huma qaddisin tal-ħajja ta' kuljum, qaddisin moħbija f'nofsna, iġorru sewwa sew id-don tal-qawwa biex iwettqu d-dmir tagħhom ta' persuni, ta' missirijiet, ta' ommijiet, ta' aħwa, ta' ċittadini. Minnhom għandna ħafna. Irroddu ħajn il-mulej għal dawn l-insara li jġorru qdusija moħbija u l-Ispirtu Santu li għandhom ġo fihom li jmexxihom. U nagħmlu sew naħsbu f'dawn in-nies jekk huma qed jagħmlu dan kollu, jekk huma kapaċi jagħmluh, għaliex mhux aħna wkoll? U nagħmlu sew nitolbu lill-mulej jagħtina d-don tal-qawwa. Ma rridux naħsbu li d-don tal-qawwa neħtieġuh biss f'xi okkażjonijiet jew sitwazzjonijiet partikolari. Dan id-don irid ikun in-nota bażika tal-jien nisrani tagħna fl-ordinarjetà tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Kif għedt f'ġurnata tal-ħajja tagħna ta' kuljum irridu nkunu qawwija, għandna bżonn ta' din il-qawwa biex nistgħu nibqgħu mmexxu ħajjitna, il-familja tagħna, il-fidi tagħna. L-Apostlu Pawlu qal frażi li nagħmlu sew nisimgħuha, għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Ittra lill-Filippin, kapitlu 4, vers 13. Meta nħabtu wiċċna mal-ħajja ordinarja, meta jiġu d-diffikultajiet, niftakruha din, għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Il-mulej jagħti l-qawwa dejjem, qatt ma jħallina nieqsa minna. Il-mulej ma jippruvanix iżjed milli nifilħu u dejjem magħna, għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Eżiż ħbieb, xi kultant jista' jkollna t-tentazzjoni li nħallu l-ass jirbaħna, jew għar il-qtieħ ta' qalb, fuq kollox quddiem it-taħbit u l-provi tal-ħajja. F'dawn il-każi ejjew ma naqtawx qalbna,
insejħu l-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex bid-don tal-qawwa jerfa' lil qalbna u jimla b'qawwa kbira u ħeġġa ġdida lil ħajjitna u l-mixja tagħna wara Ġesu. U int, kemm titlob għad-don tal-qawwa biex bħal Sant Ewsebju jirnexxilek twettaq ir-rieda ta' Alla fost ħafna kuntrarju u kurrenti opposti. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Għatina l-grazzja mulej Alla tagħna li nistqarru bisħieħ lil libnek huwa Alla kif xandar b'qawwa kbira l-Isqof Sant Ewsebju u għamel li nħarsu l-fidi kif hu għallimilna biex ikonna sehem fil-ħajja tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Amen.